Nhar it-tnejn filgħodu bdiet tingħata t-tilqima kontra l-influwenza staġjonali miċ-ċentri tas-Saħħa tal-Gvern. Sa kmieni wara nofsinhar ingħataw 1300 doża. Din is-sena fil-kampanja ta' tilqim qed jieħdu sehem il-maġġor parti tal-kunsilli lokali u numru ta' tobba tal-familja. Dawk li huma l fuq minn 55 sena, tfal sa 5 snin, kif ukoll dawk li jbatu minn mart kroniku jistgħu jieħdu din it-tilqima b'xejn. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa appella għal dawn in-nies biex jieħdu t-tilqima. Influwenza għalkemm hija komuni u tiġi kull sena tista' tħalli konsegwenzi serji, għalhekk aħna qegħdin nħeġġu il dawk kollha li huma vulnerabbli l-aktar li huma friskju għal komplikazzjonijiet mill-influwenza biex jieħdu din it-tilqima. Fil-maġġoranza tal-każi t-tilqim se jsir mit-tnejn sas-Sibt fiċ-ċentri tas-Saħħa bejn l-10 u nofsinhar. Madankollu biex jintlaħqu aktar nies, iċ-ċentri tas-Saħħa tal-Mosta, Furjana u Raħal Ġdid se jagħtu t-tilqim bejn is-sija u s-7 ta' filgħaxija. Din is-sena il-Gvern xtara numru akbar ta' vaċċini, kif spjega aktar Renzo De Gabriele. Din is-sena ordnajna bejn wieħed u ieħor xi 5000 doża aktar mill-snin ta' qabel biex inkunu nistgħu nagħtu il-servizz tagħna lill-pubbliku anka in ġenerali. Importanti li kull min imur jieħu t-tilqima jieħu miegħu il-karta tal-identità. It-tilqima se tingħata sa 22 ta' Novembru.